Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana iddeskriva l-proċess ta' negozjati dwar ix-xiri tal-Bank HSBC Malta bħala wieħed kumpless li qal il-biċċa kbira tiegħu saru f'Londra. Fil-programm Insights fuq TVN Plus, il-Ministru Caruana qal li bħalissa għaddej il-proċess regolatorju u mistenni kollu t-timbru tal-MFSA u l-Bank Ċentrali Ewropew sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Ejsu naraw li dal-proċess jekk jista' jiġi fit-tmiemu għal frar Marzu tas-sena d-dieħla. Ikun hawn Credit Bank Malta? Iva. Irrid nara il-numru ta' banek fis-suq tagħna jibqgħu tal-inqas l-istess u mhux jonqsu. Dan l-ixtep li ngħidu li 3 banek maġġuri f'pajjiżna bejniethom għandhom 90% tas-suq u meta kont nitkellem bank li għandu reputazzjoni dejjem kont nisħaq il-fatt li awtomatikament dik ir-reputazzjoni tiġi jekk ikun bank li ġej mid-dinja ħansieħu lek tal-punent jew inkella aktar aħjar mis-sistema Ewro. Ix-Shadow Minister għall-Finanzi Graham Bencini qal li huwa pożittiv li Credit Bank huwa bank Ewropew. Madankollu, ix-Shadow Minister fisser bħala inkwetanti li Credit Bank mhuwiex tal-istess toffa tal-Bank HSBC. Il-fatt ma kien hemm l-ebda bank internazzjonali ieħor ta' kalibru ta' HSBC li ma kienx interessat li akkwista l-istess HSBC jistgħu wkoll jagħti l-impressjoni lid-dinja, impressjoni fuq skala internazzjonali li aħna m'għandniex pajjiż li nattiraw ditti kbar internazzjonali. U dan fih innifsu jista' jkompli jdajjef reputazzjoni ta' pajjiża. Il-programm tratta fost oħrajn it-ħejjiet għall-baġit tas-sena d-dieħla li mistenni jitħabbar f'Ottubru li ġej. Il-Ministru Caruana qal li minħabba li Malta għandha l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, il-Gvern jista' jkompli jgħin lill-poplu. Ġifieri qed tikkonferma li mhux se jkollna taxxi ġodda. Le, ekku. Jew taxxi mal żieda fit-taxxi. Ekku. Għax m'hemmx ħtieġa. Fil-programm ħadu semmu wkoll iż-żewġ ekonomisti li flimkien mal-Ministru Caruana stħarġu d-dejn pubbliku, is-sussidju tal-enerġija, il-prezzijiet tal-fuel u l-ħaddiema barranin.